Fis-seduta grilling tiegħu quddiem il-membri parlamentari Ewropej il-ġimgħa l-oħra, in-nominat Malti għal Kummissarju Ewropew Glenn Mikallef kiseb l-akbar appoġġ minn fost il-gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew. Ħareġ minn rapport ta' sit awtorevoli Politico li tenna li Mikallef li ġie assenjat il-portafoll importanti taż-żgħażagħ, il-ġustizzja bejn ġenerazzjonijiet, l-isport u l-kultura kellu l-appoġġ ta' 6 gruppi politiċi minn 8. Iż-żewġ gruppi politiċi li ma appoġġjawx huma t-tnejn tal-lemin estrem u fil-maġġoranza tagħhom kontra l-Unjoni Ewropea per se. B'dawn iż-żewġ gruppi politiċi kważi ma vvutaw favur l-ebda nominat li der fil-grilling quddiem il-Kumitati tal-Parlament Ewropew. Rapport ieħor tas-sit awtorevoli Politico sostna kif Mikallef kellu grilling suċċess u xejjen għal kollox in-narattiva li bdiet tiġi iċċirkolata għax għaddu iż-żgħir jew li ma kellux esperjenza biex isir Kummissarju Ewropew. Intqal li Glenn Mikallef kien ippreparat sew dwar il-portafoll tiegħu waqt li tkellem bil-Malti meta kien mistoqsi dwar il-multilingwiżmu u anke kif enfasizza dwar id-diversità tal-isportivi. Sanittant min-naħa l-oħra ġie nnotat kif in-nominat Ungeriż se jkollu jerġa' jidher għal grilling ulterjuri wara ma kienx konvinċenti biżżejjed fl-ewwel wieħed u għalhekk irid iwieġeb aktar mistoqsijiet.